Kumpanija lokali li tagħmel injection molding għal klijenti lokali u internazzjonali qed jirnexxielha tkompli tkabbar l-operat tagħha u tinvesti fil-ħaddiema, dan grazzi għad-deċiżjoni ta' Gvern Laburista li jżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Dan ġie notat mill-Ministru responsabbli mill-Enerġija Miriam Dalli waqt żjara fil-kumpanija Thermoplastics. Bid-direttur maniġerjali Kenneth Caruana spjega kif il-kumpanija li twaqfet fl-1996 hija kompetittiva fis-swieq Ewropej u tal-Lvant propju minħabba l-istabbiltà fil-prezzijiet tal-elettriku. Bl-investiment li għamilna tul is-snin, dal-aħħar biddilna 75% tal-magni għall-oħrajn aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija. Fl-istess waqt qegħdin nippjanaw rinnovazzjoni tal-binja sabiex ikonna binja aktar effiċjenti fil-konsum tal-elettriku u nintroduċu enerġija rinnovabbli wkoll. Waqt il-Ministru Dalli iltaqet mal-ħaddiema u segwit mill-qrib l-operat tal-kumpanija, ġie spjegat kif il-kumpanija għandha 3 fabbriki tal-manifattura, waħda minnhom fit-Tunezija, b'operat sostenibbli l-kumpanija tara li tirriċikla l-plastik sabiex jintuża fil-produzzjoni tal-prodotti. Dan l-investiment mistenni wassal għal żieda fil-ħaddiema b'ħiliet għolja. Il-Ministru Dalli qalet li l-Gvern huwa impenjat li jibqa' jassisti lin-negozji u l-familji fil-prezzijiet tal-enerġija. Il-mod kif kibret u espandiet il-kumpanija Thermoplastics hija xhieda tad-determinazzjoni u tal-ħiliet tal-Maltin fejn jidħol is-settur tal-manifattura. U aħna bħala Gvern ħadna d-deċiżjoni konxja li dawk il-ħiliet u dik id-determinazzjoni nkunu qegħdin nappoġġjawhom billi għedna u tajna viżibilità dwar l-istabilità fil-prezz tal-enerġija.